It-tnejn filgħodu delegazzjoni mmexxija mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello ippreżentat il-kontijiet finanzjarji awditjati tal-Partit Nazzjonalista għal perjodu bejn l-2021 u l-2024 lill-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar. Jirriżulta li d-dejn akkumulat tal-Partit Nazzjonalista ilaħħaq il-11 miljun u 700,000 euro. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li fiha mmarka l-ewwel mitjum tiegħu fit-tmexxija tal-partit. Dr. Borg iddeskriva dawn il-mitjum bħala l-bidu ta' kapitlu sabiħ għal Partit Nazzjonalista għal Malta u għal Għawdex. Fisser il-pubblikazzjoni tal-kontijiet finanzjarji bħala pass li juri l Partit Nazzjonalista anke mill-oppożizzjoni qed jopera b'livell ta' trasparenza u responsabilità. Qal li dan juri li l-Partit Nazzjonalista għandu l-kredibilità biex imexxi l-pajjiż u li l-isfidi finanzjarji li sab qudiemu qed jiġu indirizzati bi strateġija ċara u sostenibbli. Spjega li parti minn din l-istrateġija tinkludi ħidma fuq it-tħul tal-każini bilan li jissaħħaħ il-pedament finanzjarju tal-partit. Matul dawn il-mitjum, Dr. Borg qal li wettaq dak li wiegħed fil-bidu tat-tmexxija tiegħu billi għażel it-tim ewlieni li qed jaħdem miegħu. Fost oħrajn semma li ħatar kap eżekuttiv, campaign manager, chief of staff u waqqaf leadership delivery office. Dr. Borg saħaq ukoll fuq il-viżjoni tiegħu għal partit data driven fejn id-deċiżjonijiet jittieħdu fuq il-bażi tal-fatti u l-analiżi. Semma wkoll l-inizjattiva Nisma' li permezz tagħha qal li qed jiltaqa' man-nies fil-qalba tar-raħal biex jisma' jiddiskuti u jibqa' qrib in-nies. Huwa ħabar ukoll li fi frar tas-sena d-dieħla se ssir konvenzjoni nazzjonali li se tlaqa' flimkien negozjanti, ħaddiema, imsieba soċjali u ċittadini li għandhom għal qalbhom il-ġid komuni tal-pajjiż.